Boffol, ħajtuq li ħarabli. Sparajt fuqu. X'inhu? Ħarabli, sparajt fuqu. Sparajt fuqu, fuq min sparajt? Sprutija jid. Il-kuntistabli Paul Sheehan, ix-xufier tal-eks-Ministru Laburista Manuel Mallija, ġie kundannat 22 xahar ħabs sospiżi għal 3 snin wara nistabħati li spara żewġ tiri fuq ir-raġel Skoċċiż wara li dan kien laqatlu l-mera tal-karozza ministerjali. Paul Sheehan kien spiċċa arrestat ġimgħa wara li seħħ il-każ tal-isparatura fil-Gżira fit-19 ta' Novembru tal-2014. Sheehan, li għandu 46 sena huwa resident il-Gżira stess, instabħati wkoll mill-Maġistrat Rachel Montebello li f'Novembru ta' 6 snin ilu kien fil-possess ta' arma tan-nar, għamel ħsarat fil-karozza tal-Iskoċċiż, abbuża mill-poter u li kien ħati ta' reat li bħala membru fil-korp kellu jara li ma jseħħx. Hemm Pawlu mela jgħidlu jiġi d-depo għandu karozza. Haw, ġinaw ġabu l-karozza l-oħra. Ġab mela jgħidlu jiġi d-depo għalija siebi. Kien dan l-istazzjoni li f'dak il-perjodu b'mod esklusiv kien żvela ir-recordings li għaddew bejn Sheehan u d-depo, inkluż l-involviment tal-eks-Ministru tal-Pulizija.